twali uritna l-ħelsin jisma' l-qlubna milena jelisnulek li zbaħanja li l-tisġed mażmin ħajremulej ħajrni b'mewt ħassar nubna u tajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin fik il-qana biex bħalek mal-qawma niksbu r-rebħa f'saltna tekblat Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru da s-sagrifiċ tal-Qudiesa għal-Ruħ Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġeja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li l-mulej ħejja għalina. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti salvajtna bil-misteru tal-Għid, wettaq lill-poplu tiegħek f'dan id-don għaddejs biex issa li kiseb il-ħelsien sħiħ iħabbrek għal dik il-għena tas-sema li jittama tagħha qiegħda tferħu fuq l-art bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim l-ktib tal-Atti tal-Apostli. Nallejt il-50, Pietru qal lin-nies tal-Ludija: ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li jintom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: l-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: indmu u jitamdu kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu id-don tal-Ispirtu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dak kollha li huma fil-bogħod, dak kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u wissihom billi qalilhom: salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar inaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u biħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Alleluja.
ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jaħlisilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u bit-terka tagħna. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik hi it-tama tagħna. Flimkien. Inqumu bil-wifqa. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nittennew fih. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Marija baqgħet barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tikbid baxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli lebsin l-abjad bil-qiegħda wieħed in-naħħa tar-ras u l-ieħor in-naħħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula mara għalfejn qiegħda tibki. Hi wieġbet għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn għejdli fejn qiegħdu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha la tmissnix għax għandi ma tlajtx għand missieri imma mur għand ħuti u ngħidilhom li se nitla' għand missieri u missierkom Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxiepli u tagħthom l-aħbar rajt lill-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. Nixtieq naqsam magħkom 3 punti osra dwar dan il-Vanġelu. Ma ninsewx li l-Vanġelu hija l-kelma tal-mulej għalina. Allura gwaj għalina jekk naqraw il-Vanġelu bħalli kieku qisu xi storja jew xi ħaġa storika, ktieb tal-istorja. Imma l-Vanġelu huwa il-kelma tal-Alla għalija llum. U nixtieq nirriflettu ftit fuq 3 kelmiet jew aħjar 3 frażijiet li nsibu f'dan il-Vanġelu. L-ewwel ħaġa il-kelma li jgħid Ġesu lil Marija ta' Magdala meta hi kienet għadha ma għarfitux u jgħidilha lil min qiegħda tfittex. U din hija domanda li qed jagħmel il-mulej lili u lilek. Jekk jogħġobkom. Lil min qiegħed infittex jien f'ħajti. Fil-ħajja tiegħi. Din hija eżiż domanda li rridu nagħmluha spiss f'ħajjitna. Lil min qiegħed infittex. Għalfejn qed immur il-Knisja. Għalfejn qiegħed ngħix b'dan il-mod. Għalfejn jien forsi dejjem irrabjat, mnejn ġejja din ir-rabja li hemm ġo fija. X'jien infittex.
Jekk nirriflettu ftit, ħafna rabja tkun fina għaliex qed infittxu xi ħaġa jew irrid xi ħaġa imma m'iniex insiba. It-tieni domanda. Marija tuża żewġ kelmiet dwar Ġesu. L-ewwel kelma li tgħidlu hekk kif hu isejħilha b'isimha u dan ifakkarna li jilmulej jafna. Jaf il-kull wieħed u waħda minna bismu. Ma ninsewx dak li nsibu anke fil-Vanġelu ta' Ġwanni li n-naċ tiegħi narafhom bisimhom. Fid-dinja tagħna mhux kulħadd jafna. X'int tmur uffiċċju ma jgħidlekx jismek, imma jgħidlek tini n-numru tal-ID card għax aħna sempliċement numru. Quddiem Alla maħniex numru eżis. Quddiem aħna uliedu li jsejħilna bisimna. Kif intom ġenituri li tfal tagħkom issejħulhom bisimhom u mhux bin-numru tal-karta tal-identità. U Marija l-ewwel darba tgħidlu Rabbi. Fil-waqt li meta tmur u tasal fejn l-Apostli tgħidilhom rajt lil mulej. Huma żewġ kelmiet li huma differenti. L-ewwel kelma rabbuni, ġifieri mgħallem lil Ġesu għada tarah bħala wieħed mgħallem. Dak li jaf ħafna u dak li jgħalmek imma semmek. Imma wara x'ingħamlet l-esperjenza ta' Kristu l-xoxt ma tibqax tgħidlu u l-Apostli ma tgħidilhomx rajt lilli mgħallem tagħna imma tgħidilhom rajt lil mulej. Il-Kristos, il-mulej ifisser is-Salvatur tiegħi, il-dak li salvana, il-dak li ħajtu ta' lilna u aħna ngħixu bih. Hawn hu l-qofol ta' kollox eżies. Aħna dan għandna bżonn l-esperjenza tal-imħabba tal-mulej. Ejjew nitolbu ilu ħajkun għalina dan id-don. U nagħtikom eżempju ta' kif bdejt. Jien nista' mmur il-Knisja għax il-mulej qed narah biss bħala dak li ħajjiġġudikani. U allura mmur għax ta' bil-fors jew għax nibża minnu, jew għax nibża li nagħmel id-dnub. Imma jekk jien il-mulej narfu bħala il-mulej tiegħi, dak li jħobbni, dak li jafni bismi, dak li għalija jagħti ħajtu, allura ir-risposta tiegħi tkun differenti. Allura jiena nfittxu għax jiena għaċċan għall-imħabbtu, għax jiena naf li l-imħabba tiegħu tmexxini. Jalla hekk f'dan iż-żmien tal-għid il-kol kemm aħna inkunu nistgħu ngħidu din is-sentenza sabiħa ta' Marija ta' Magdala, rajt il-mulej f'ħajti. Ħassejt il-preżenza tiegħu li salvani. Jew issa jsies inresqu it-talbit tagħna u nroddu ħajr lill-mulej u nitolbuh jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu biex narfu il-preżenza ħajja tal-mulej fostna. U għalhekk ngħidu dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna, dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Biex il-poplu Nisrani jkun xut ta' Kristu l-xost billi jibqa' fidejl mal-wedijiet tal-Magħmudija nitolbu.
biex il-bnedmin tal-lum jinħelsu minn nisa l-ħażin tad-dnub u jiċħdu l-emil tax-xitan billi jħadnu il-verità tal-Evanġelju. Nitolbu biex aħna l-koll niltaqgħu personalment ma' Kristu r-xost, preżenti fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija u b'ferħ inxandruh lil ħutna. Nitolbu għal morda tagħna, dawk il-persuni li jduru bihom, biex huma wkoll ikollhom esperjenza tal-preżenza ħajja ta' Kristu f'ħajjithom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Mulej Alla tagħna, fil-misteru tal-għid ta' ibnek, inti qajjimtna għal ħajja ġdida. Enna nfittxu il-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fil-lemin tiegħek u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen Mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx lill-grazzi li qiegħdet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristus Jedna, il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru bil-glorja tiegħek iż-żaffer akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u il-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubit tagħna bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-sitat tal-anġli jinżlu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewiet imbierek minn ġej f'isem il-Mulej u sanna fil-oli tas-smewiet. Għaddis tas-sewint Mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi tal-patt, il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Mitċo kontanna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun tridien kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jgħarisni.
tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulej Alla l-oli, Sultan qawi, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis qawi, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem u mbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. nitolbu. U Alla li tista' kollox
inti tajt lill-familja tiegħek il-grazzja kolli tal-Magħmudija. Għati widden għat-talb tagħna u għamil li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jistoqilna ilena ta' dejjem. Bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet jew nofruhom għall-morda tagħna u dawk sintendi li jduru bihom kemm fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u wejxu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Ir-roddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja.